Il-programm Kids tal-Fondazzjoni Richmond ilu jiġi provdut mill-2017 għal tfal bejn is-7 u 13 sena. Programm residenzjali ta' 3 snin li jingħata lil tfal jiġu riferuti għall-għajnuna minħabba trauma kbira li jkunu għaddew minna. Il-programm jilqa' 9 tfal fejn jgħixu f'ambjent ta' familja bi professjonisti magħhom lejl u nar li jieħdu ħsiebhom minn kull aspett, kemm dak fiżiku, mediku u psikoloġiku. Kif tħallna sibna tfal jilabu fl-imkien. Minħabba li bħalissa qegħdin fil-vaganzi tas-sajf u allura il-programm ikollu qatt ta' attivitajiet ta' rekreazzjoni iżda kombinat ma' sessjonijiet ta' terapija anki jekk f'diversi forom bħalma huwa l-lob. Tkellimna ma' Deborah Francalanza, il-manager ta' dan il-programm u li spjegat il-programm ta' terapija li jingħataw dawn it-tfal fi 3 snin. Flimkien aħna ma' tfal li jirrisjedu magħna nkunu qegħdin ngħinuhom jindirizzaw ċerta problemi u ċerta esperjenzi negattivi li esperjenzaw meta kienu għadhom żgħar ħafna, kif ukoll jibnu ċerta skills u jiżviluppaw ċerta mġieba illi qiegħda pitada ħatejnhom jiffunzjonaw bl-aħjar mod fis-soċjetà. Staqsejt il-Senjura Francalanza x'jiġri wara li għaddi il-programm ta' 3 snin. Wara li għaddu dawn it-3 snin, kull każ ovvjament huwa irid jitqies għalih, jiġifieri jkollna każijiet fejn tkun possibbli illi jkun hemm reintegrazzjoni mal-familja bioloġika jew inkella ma' nies oħrajn li jkunu viċin ta' dawn it-tfal, ikun hemm każijiet oħra fejn ir-reintegrazzjoni ma tkunx possibbli u allura jkollna bżonn hemm flimkien ma' social workers nesploraw options oħrajn fejn tidħol kura alternattiva. Fil-kmamar ta' tfal stajna ninnotaw li jkollhom affarijiet li jfakruhom fil-familji tagħhom u fejn hu possibbli il-kuntatt mal-familja iseħħ jekk ikun għal ġid ta' dawn it-tfal. Minħabba li Richmond tistrieħ fuq donazzjonijiet ukoll għal titjib fis-servizzi, is-sibt li ġej fl-Arusa tal-Mosta se jsir kunċert bit-titlu Rock for Richmond bis-sem ta' qatt ta' bands fuq stil rock.